L-istaġun ġdid ta' Teatru Manuel beda b'kunċert tal-pjanista Joan Camilleri. Inkludi opri, musicals, pantomimi, wirjiet ta' sfin u kunċerti klassiċi u drammi bl-Ingliż u bil-Malti. Avvenimenti tal-Baroque Festival, il-Malta Arts Festival u l-Festival Internazzjonali tar-Rebbija. Il-kalendarju huwa komplementat ukoll mill-programm ta' avvenimenti indirizzati għat-tfal u l-familji, twatwa kollaborazzjonijiet mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Sfin Malta, Teatru Malta u Kor Malta. Id-direttur artistiku tat-Teatru Manuel Adrian Mamo qal li l-ewwel 3 xhur tal-programm ta' din is-sena huwa mużawd b'avvenimenti maħsuba għal dawk li għandhom għall-qalbhom it-teatru. Iżda mhux biss. Ikolli ngħid li huwa naqra minn kollox għaliex ovvjament hemm min jiġi t-teatru biex jara l-affarijiet illi jħobb jara, però aħna min-naħa tagħna nofru wkoll nirriskjaw ftit, nofru wkoll affarijiet illi nemnu illi l-udjenza tagħna se jieħdu pjaċir bihom. Joan Camilleri kienet il-protagonista ta' kunċert ta' żewġ sonati ta' Beethoven. Waħda minnhom tkun il-Hammerklavier Sonata. Din kienet l-istiet fl-1818. Magħrufa d-diffikultà fit-teknika u l-interpretazzjoni emotiva tagħha. L-ewwel wirja pubblika dokumentata ta' din is-silta mużikali kienet fl-1836 minn Franz Liszt f'Salle Erard f'Pariġi. U semmija il-Hammerklavier għax hija biċċa xogħol għall-pjanu fejn espanda il-possibiltajiet kollha li jista' jagħmel l-istrument u beyond għax dak iż-żmien il-pjanu ta' Beethoven ma kienx daqshekk robust bħal għandna llum. Jikkumplementaw l-ispettakli fit-teatru hemm ukoll kunċerti fis-Sala Eżward li kienet rinnovata riċentament.